Llum bil-mistieden, infakarkom illi wara l-mistieden imbagħad niftħu l-linji tat-telefon imma lissa ħan nitkellem ftit ma' dan iż-żagħżugħ illi ġie onorat bħala wkoll bħala tal-volontarjat, rebaħ l-unur tal-volontarjat. Issa ħan nitkellmu miegħu ħan naraw mhix ħajru fil-fatt ħan introduċih mill-ewwel dan huwa Dylan Farrugia. Sellimlek Dylan. Tislijiet lilek Veronika u l-semmija kollha li tismawna. L-ewwel qed nixtieq nirringrazzjak minn qalbi illi aċċettajt illi tiġi waqt il-programm tagħna ħalli inni sembara nirruhom kemm hemm żgħażagħ illi jaħdmu fil-volontarjat u kemm huwa sabiħ illi tagħmel dan il-xogħol ta' volontarjat. L-ewwel inti bħala student għax għadek student ukoll vera. Qed tistudja il-mediċina, palissa qed fit-tielet sena tal-mediċina, nippruvaw nlaħqu daqsxejn ma kollox ukoll u nagħtu kontribut tagħna fil-volontarjat ukoll. Jiena nagħmel parti mill-Fondazzjoni għall Konservazzjoni tan-Naħla Maltija. Tan-Naħla Maltija f'Malta għandna il-relazzjoni bejn Malta u n-Naħla Maltija kbira ħafna. Kważi anka l-isem Malta ġej mill-kelma Griega li tfisser rasel ħelu u l-asel min jagħmlu n-naħla. F'Malta nafu li għandna din naħla unika li nsibu biss fil-Gżejjer Maltin u li tagħmar daw il-Gżejjer ovvjament u ħana ta' Maltin huwa fid-dmir tagħna li nipproteġuha nikkonservawha għax dan huwa wirt naturali globali li jinsab biss f'Malta u d-dmir tagħna li nipproteġuha. Miskina n-naħla dan l-aħħar ħadet daqqa ta' ħarta kbira. Diversi affarijiet sfortunatament. Ħanina miskina kemm dak il-balt taż-Żunżan u kemm hekk għandu forma twila rqiqa. Hemm diversi fatturi għalfejn il-popolazzjoni tal-balt taż-Żunżan qed tiżdied fosthom qed tibdil fil-klima, fosthom l-ambjent madwarna qed jittikel ħafna mill-ambjent ukoll. Ekku. Diversi fatturi li jaffettwaw lin-Naħla Maltija wkoll u bħala fondazzjoni aħna ħdimna wkoll da riċentament biex din Naħla Maltija li tanti importanti għal-Gżejjer Maltin. Staqsejna lill-awtoritajiet konċernati biex tiġi l-inset nazzjonali bħalma għandna l-asfor nazzjonali, l-meril. U id-dinnet il-baħar l-pjanta wkoll. U għandna krustaċi nazzjonali, l-qabru li nsibuh biss ukoll fil-Gżejjer Maltin. Biss għandna wkoll din il-kreatura inset żgħir li jagħmel ħafna kontribut lill-ekoloġija. U aħna ta' bnedmin li aħna dal-prodott, dal-frott li jitina l-asel u Malta hija sinonima mal-asel, kif qed ngħidu hemm it-tradizzjoni tal-asel li hija marbuta mal-Gżejjer Maltin u tat l-isem lill-Gżejjer Maltin tajjeb. Imma anke wkoll tmur oltre minn hekk anke fil-vokabularju Malti insibu ħafna kliem illi jintużaw fl-apikoltura. Fl-apikoltura tfisser trobbija tan-naħal. Iva? Illi għandhom eru Malti. Ġifieri dik turik illi s-sena tal-apikoltura f'Malta mhijiex ma twilditx il-bieraħ imma hija daw l-snin kollha ġejja saħansitra anke l-vokabularju tagħha għandna Malti. Bħal huma s-sajt, l-agrikoltura daw kollha huma senat illi huma parti speċi mill-kultura Maltija. Ara kemm għandna allura verament u kemm għandna verament għal xiex nożżu din in-naħla u nibżgħu għaliha u nippreservaw kemm mill-għajja li nistgħu. Kemm jindukraw minn in-naħal għaqdiet jew inkella individwi personali. Ara l-aħħar rajt bħala statistika jidhirli li f'Malta xi sa sentejn ilu kien hemm xi madwar 250 naħala illi ovvjament jippartjenu wkoll assoċjazzjonijiet differenti tan-naħala ġifieri. Meta qed tgħid dan numru qed tinkludi l-Għawdex? Iwa mela l-Għawdex ukoll, Malta Għawdex. Aw madwar kolonja tan-naħal, kolonja ġifieri ngħidu kaxxa tan-naħal il-biħaj viva ħalli niftehmu. X'meravilja jien dik il-ħaġa ta' mela llum kombinazzjoni qed ngħid iż-żagħżugħ li ġie premjat dan l-unur verament sabiħ li premjawk. U kelli f'moħħi li nġib wieħed li jieħu ħsieb u li jikkultiva in-naħal ukoll biex nagħmel programm u il-qatt jekk fil-każ nerġgħu niġu anke
nidħlu vera fil-istorja li jkunu ħafna nies li jieħdu gost. Ħafna. Għax interessanti ħafna di. Hemm diversi affarijiet li tista' tgħid u anke forsi jekk xi darba jkollkom l-opportunità li forsi tiltaqgħu ma' xi naħħal, taraw u meta jkun qed jaħdem man naħħal hija vera esperjenza illi kważi tintossika, illi tħoss iż-żarżir tan-naħal, tħoss tara t-tilari tilajn blasel tgħid dan huwa prodott illi dawn in-naħal għamluh, kważi bda jħossu ħażin illi aħna qed nisirqu dan l-għasel. Mela x'inhu vera, dik nar qalli kien hemm qalli jekk tieħu kuċċarina għasel tkun ħajja ta' naħla. Għax f'ħajjitha tagħmel kuċċarina għasel. Iridu jduru ħafna fjuri biex jieħdu n-nektar tagħhom di il-sustanza ta' zokkor li tagħmel il-fjura biex tħajjar lil dakkara fosthom in-naħal biex jiġu fuqha biex ovvjament il-fjuri jiddakkar. Din in-naħla tuża biex imbagħad tagħmel l-istors biex tagħmel tagħha. Issa, inti bħala żagħżugħ allura, kif ġitek din il-ħajra li tidħol f'dan il-qasam tal-volontarjat? U x'tagħmel bħala fix-xogħol tiegħek x'tagħmel biex tikkontribwixxi? Ara, il-ħajra tiegħi bdiet parti li bħalissa student tal-mediċina, studjajt ukoll baċċellart fil-bioloġija u masters ukoll fir-riċerka. U l-masters fil-riċerka sew fuq il-ġenetika tan-naħla Maltija. Il-ġenetika biex niftehmu hija dawk il-blocks illi isawru organizmu x'inhu tajjeb. U rajna li sfortunatament din naħla Maltija mhux qed nieħdu tajjeb ħsieba biżejjed għax jiġri illi nimportaw naħal tal-għasel minn barra meta jkunu mbagħad fil-Gżejjer Maltin da jitħallat u nibdew nitilfu dak li tagħmel in-naħla Maltija. Għax rridu niftakru li n-naħla Maltija evolvit dawn l-eluf kollha ta' snin għal-kondizzjonijiet Maltin, għal-flora Maltin, jiġifieri dawn letteralment b'mod awtomatiku ġifieri fis-sistema tagħhom fil-moħħ tagħhom awtomatiku jirrealizzaw illi ġejja r-rebbija. U per eżempju, fis-sistema tagħhom għandhom illi isma' ġej rebbija, mela jien rrid inkabbar il-popolazzjoni tan-naħal tiegħi biex indaħħal iktar prodott, biex indaħħal iktar ħalli l-għasel li jkolli fil-kaxxa tiegħi inkabbar l-storage. Tajjeb. Jiġi s-sajf u għax evolvit, il-kelma hija evolvi, proċess evoluzzjonarju illi peress li evolvi tal dak kundizzjonijiet kollha tirrealizza li ġej is-sajf, ġej in-nixfa nafu aħna x'sajf ikonna ma jkollniex. Nafu li sħana kbira li jkollna. U daw jaffettwaw ukoll il-flora u l-fawna li hemm madwar, ma jaffettawx lilna wkoll, lilna biss jiġifieri. U din għax hija adattata għal Gżejjer Maltin mod awtomatiku tirrealizza din il-bidliet li jkunu qed isiru u tnaqqas pereżempju il-numru tagħha tal-kolonja għax tirrealizza ir-reġina dik il-reġina hija dik li fil-kolonja tan-naħal tbit il-bajt. Sewa tirrealizza li ġej żmien ta' aks, allura aħjar il-popolazzjoni tkun żgħira biex tlaħħaq ma' dawk li għandha. Nkun nista' nsostni iktar il-popolazzjoni tal-kaxxa. Jiġifieri dawk huma kollha proċessi awtomatiċi illi qegħdin fin-naħla Maltija għax minħabba l-evoluzzjoni. Narfu din il-link, din il-rabta intima li hemm bil-Gżejjer Maltin u n-naħla Maltija. Imma sfortunatament naraw illi meta jkun hemm nintroduċu naħal tal-għasel li jkun adattat għal barra minn Malta u nġibu f'Malta, jibda jitħallat u dal-adattament illi jkollna jibda jintilef sfortunatament. Apparti wkoll ir-riskju illi meta ndaħlu affarijiet. Jiġifieri allura hemm il-liġi li jistgħu jdaħħlu sfortunatament minn barra biex jiġu. Iva, sfortunatament għalkemm issa wkoll ġifieri hija l-insett nazzjonali issa tajjeb. Ġifieri issa għandna d-doveri li nipproteġuha issa. Għax huwa l-insett nazzjonali tajnija status mhux għax il-flora u fauna l-oħrajn inqas importanti ta' ġifieri mhux kull insett huwa importanti. U kull insett u kull ħlejqa. Ekku, kull ħlejqa għandha l-irwol tagħha f'dil ekosistema fil-katina ta' ekosistema. Ħadd ma ġie hawnhekk kombinazzjoni. Jien hekk ngħid. U importanti kif qegħdin insemmu n-naħal, importanti wkoll anke min-naħa tal-kunsilli biex kemm jista' jkun ma jnatfux dawk is-saqin mis-siġar u mill-fjuri speċjalment meta qabel ma jkun il-waqt illi vera jiena lanqas kważi dawk il-passaġġi tele li saru bit-tara ma naqbel magħhom. Xafra ta' miż-żewġ naħat imma qed inħallu illi għax jekk għandek inti ħatamel l-asfalt ovvjament l-ilma
ħajbqa' nieżel. Ġifieri qed nitilfu opportunità biex dak l-ilma jidħol fil-bed, jibqa' nieżel fil-qiegħ tal-blat. Kif qed tgħid inti. Ma jħassab fuq dan is-suġġett nibda nieħu gost nisma' lilkom żgħażagħ titkellmu u tkunu konxji ta' verament x'qed jiġri. Min-naħa l-oħra tara li ma tistax tagħmel mod ieħor ħabba il-mod ta' karozzi li qegħdin jiżdiedu u isek ir-ritmu tal-ħajja ma tistax twaqfu. Għaliex din hija verament xafra taqta' minn żewġ naħat. Imma importanti li nistigrafikaw xi ħaġa għan-natura li xinkella aħna ħambatu. Jiena ngħid meta tilab man-natura tkun qed tilab miegħek innifsek, ġifieri ejn qodu attenti, jien ma studjajt, jiena ma milċej, però jiena missieri kien sajjid kbir għalkemm ma kellux dajes kbar u ma kenniex laneċ, però kienu jirrispettaw ħafna anka kif jistadu dari, kienu jistadu skont l-istaġun, mhux kull jum bitkarkir ħadd nadda fiġġibu rħam il-qiegħ u ejja. Ġifieri minn sejbati mhux aħna. Rridu nżidu l-arfin u ma mmorrux il-bot ħafna l-Covid kien niftakruh riċentament, ġifieri sfortunatament kellna perjodi fejn iridu nqogħdu d-dar u napprezzaw kemm in-natura hija importanti illi noħorġu mixja illi napprezzaw naraw il-ħdura kemm anke mentalment tgħinna lilna wkoll. Fil-volontarjat inti x'tagħmel eżatt allura mbagħad? Issa jien għandi l-rwol ta' president fil-fondazzjoni tajjeb, ġifieri anke pereżempju li semmejt inti li nżommu anke di li ħaxix ħażin u ħaxix selvaġġ mhux ħażin. Ekku, ġifieri anke xi drabi wkoll nużaw. Issa l-fidloqhom ħatejdlu ħaxix ħażin. Dak nikluh aħna. Kien jintuża wkoll. Dak għas-sola tajġku tajjeb aħna konna mmorru fil-lejli u la naħslu xejn ta' naqbdu tal-fjuri vjola, innaħulhom dik inqaswet tan-nofs, niġbduhom il-fuq u l-fjura dik iż-żgħar ħelwa immens ħelwa. L-bned vera ħelwa tajba. U rempuċ kemm konna niklu rempuċ minn ġol. Affarijiet li xejn ma niftakar minnhom jiena veru. Il-rempuċ ma tiftakrux u fjura safra. Ġoxxari kienet. Rempuċ ma li noqogħdu niklu dawn l-affarijiet u hekk ftit li xina qarsu forsi, xina qarsu. Dik konna ngħidula l-Ingliża. Ejwa l-Ingliża, żgħad. Imma l-rempuċ tax kemm kien jitla l-rempuċ fix-xari kienet tkun isa warda safra, isa pappoċċa ngħidilha jien hekk tafha. Tkun żgħira. Intella u mbagħad taqbad il-fjura, tolli għal fuq u kif tolli għal fuq jibda joħroġ għaxu jkun moħbi fl-art imma kif issib il-fjura tollija u tara mbagħad il-rempuċ qisu fulu żgħiru dajru imma kien ikun ħelu tajjeb. U aħna kellna trobbija ġifieri fil-fleli jekk konna nieħdu biex nilagħbu taħt il-ħarrub u dapar id-djar tagħna u kemm konna il-ħajja nbidlet imma xirrid ngħidlek jien mhux qed nippretendi illi l-ħajja ħatibqa' l-istess ta' 50 sen ilu meta kelli 10 snin jien. Ġifieri il-ħajja tinbidel imma hemm bżonn li kif qed tgħid inti din nieħdu ħsieb vera aktar il-madwar tagħna, n-natura speċjalment għaliex aħna rridu ngħixu magħha, aħna parti min-natura u kull insett u kull ħlejqa u kull ħaxixa hija parti minna u jekk innaqsu lilna nkunu qegħdin innaqsu minna stess. Mela 2-2 9-1 3-3-9-5 291-3395 dawk huma l-linji tas-soltu li intom tistgħu tagħmlu kuntatt magħna għandna lil din għandna lil dan iż-żagħżugħ magħna fl-studios min irid jistaqsih xi ħaġa jista' faċilment jagħmel dan naturalment permezz tan-numri ħa nerġa' nirrepetihom bil-mod għal benefiċċji ta' ħafna u ħafna mis-semija li qegħdin jaqbdu miegħi għall-ewwel darba. 2-2 9-1 3-3-9-5 tistgħu tibdew iċċemplu. Mela din li int wasaltu kol qed tgħidli u kemm din fl-għaqda ta' dan il-tip ta' volontarjat. Fil-fondazzjoni qegħdin 3 persuni li jiffurmaw il-kumitat u mbagħad dejjem ikun hemm xi nies li sapportjawna fil-ħidma tagħna meta pereżempju jkunu qed nagħmlu xi affarijiet. Biex nerġa' semmejt pereżempju di tal-ħaxix selvaġġ li qed ngħidu. Bħalissa għandna inizjattiva biex anka forsi semmija biex anka ndaħluha fil-liġijiet tal-kunsilli biex ma jaqtawx il-ħaxix selvaġġ f'perjodu partikolari fejn da ħaxix selvaġġ huwa verament importanti għad-Dakkara. Jiġifieri anke dawk is-semmija li forsi jaraw illi l-ħaxix selvaġġ intintaqa' u vera jridu jieħdu azzjoni prattika u jaraw id-differenza millum għal żmien li ġej, jiġifieri ħallu id-differenza tagħhom
jagħmlu differenza u ħallu differenza fil-lokalità tagħhom, japproċċjaw il-kunsilliera s-sindki jgħidulhom isma' aħna smajna b'dil-inizjattiva, mu problema xejn li jgħidu lill-kunsilliera biex jikkomunikaw magħna u kollu ntuhom l-informazzjoni kollha neċessarja biex anke fil-lokalitajiet u ċittadini konċernati jieħdu azzjoni biex din xi ħaġa nistgħu nagħmlu biex inkomplu ngħinu aħna, xi ħaġa li nistgħu ngħinu aħna. Xi ħaġa prattika wkoll. Ekku. Mela issa lestu bajra u karta ħalli fl-aħħar tal-programm jagħti anke n-numru forsi fejn jistgħu jikkuntattjawkom u tkunu tistgħu tkunu wkoll ta' għajnuna għax anke rid insaqsik xi ħaġa fuq in-naħal. Ħa naraw min għandna fuq il-linja. Hello. Hello. Nsellimlek. Hello Veronika, proset, hej. Proset tal-programm u proset il-dazzazuħ. Għax jgħidu li zazax tal-lum. Lek ġibtilkom il-dajin. Imma għaw zazax tajbin u koll. U zgulli għaw. Bħal mawżina, bħal mal-gbar żina u bħal gbar tajbin. Ma mxalli. Mela berwan li xtaqt nejdlek, tista' tgħidli kif ġew irnexxielu jaqbdek? Li? Ir-raġel għax ili biex niprofa naqbdek u kulħadd jgħid qed jipprova jaqbdek u ma jirnexxilux. Bħal naħla qabadni. Bħal naħla. Mela. Jiena l-ewwel darba insomma li qed inċempillek. Insellimlek, grazzi ħafna. Mela, kif qiegħed wellinja ngħidlek ċajta. Bil-qalb kollha. Mela, darba kien hemm mara sabiħa blondija, insomma, u ridet mur New York. U telat fuq l-aeroplan di, insomma, u l-aeroplan kien minn daw il-gbar li kollu qudiem first class u wara second class. Sewa. U di għatat il-biljet second class u marret full first class. U marret fuq għall-esma għaw mux postok inti ta' ma tistax toqgħod hawnhekk. Għalla inti ħallas tal-second class. Għaltlu jiena blondija, sabiħa u sejra New York fil-first class. Insomma, u provaw jikkonvinċuha kulħadd jiġi insomma l-perser u daw kulħadd. U kellhom imorru jgħidu lill-pilot. U dal-pilot insomma għallhom ħallihom fidejja. Ħalluha fidejja, għallu maċin għandi l-mara blondija, nafx għandi ngħidilha. Insomma, u mar fuqha, seft fila f'widnejha, u di qabdet l-affarijiet li kellha, għaltlu grazzi u marret fuq is-second class. U daw kulħadd baqa' ċassat. U il-darbi milli marbu fuq għal-ewwel darba mar fuq il-kapta fuq il-pilot, għallu importanza saqsik tgħidli xettila. Insomma, għallu ħaġa żgħira hi, għallu mod sefsiftila f'widnejha. Ettila tal-first class Pariġi sejrin, tas-second class sejrin New York. Qabdet kollu. U belata ta' blondija. Għax il-blondin ta' flix jgħidulhom Iva. Grazzi ħafna. Jiena nirringrazzjak ukoll illi ċempiltinna għall-ewwel darba, grazzi ħafna lix il-familja tal-programm Ngħidu Kelma qiegħda tikber mhux ħażin u anke forsi dawk li forsi qatt ma ċemplu qegħdin jagħmlu l-kuraġġ iċemplunna u anke jgħidulna xi ċajta li xi ħaġa sabiħ. Nidbis muftita li xinkella tiġi monotona l-ħajja di li mhux vera. Importanti. Ħalli nieħdu telefonata oħra. Hello. Għal radio ħalli tisimgħuna minn fuq it-telefon jekk jogħġobkom. Hello. Hello. Insellem lilek u l-misseddan li għandek għaw Veronika. Okay. Ħansaqsih mistoqsija. Qegħdin jitħawlu dar-fjuri għaw fil-ġonna pubbliċi u fir-roundabout insomma jagħmlu l-fjuri mal-ewwel. U għarbuxelli. Dawk vera, n-naħar ma jgħodux fuqhom waħda. It-tieni għaw xidaqiet fl-aħbarijiet jgħidu post dingat jew nkella deħla man 13 ir-raba ma jħadimx. Ġifieri jkun jgħidu l żingat, mhux żingat xejn fejn taħdem min natura jkun ħafna ħaxix sewwa. Dak hemm bżonn infehmuhom in-nies minn ma jagħtux każ dak hemmhekk. L-ewwel qed jista' jkun jiġi nies ta' warajna jkollhom bżonn jaħdmuh bil-fors, mhux jibnuh. U t-tieni la jkun hemm il-fjuri u l-ħaxix, n-naħar u n-natura taħdem. Ma jistax ikun bil-flus biss tgħix. Tifhem xi u nirringrazzjar da li għandek hawn x'ismu bħalissa. Dilin. Għandi pjaċir. Dilin biex ixered dir kultura li menu la jispiċċa n-nies Malti darbarran li jew jaħdu l-pajjiż ikun jafu jaħdmu l-artux. Ħalli tibqa' għaddejja tradizzjoni tal-bidja. Del-biċċa blata. Ekku. Nsellimlek u prosit tal-programm,
Tislijiet. Grazzi ħafna. Jiena naħseb anke ħafna mill-barranin diġà qegħdin jaħdmu huma l-art għaliex ma tantx għandna żgħażagħ mħajrin jibqgħu għaddejjin fuq il-passi ta' bdiewa Maltin. Sfortunatament ix-xogħol tal-bdiewa huwa xogħol qiebes ħafna u huwa xogħol sabiħ ħafna mens, imma iż-żgħażagħ tal-lum ftit huma il-raħħala u l-bdiewa li jixtiequ jkomplu f'dan il-qasam. Ġifieri jiena ngħidlek li diġà bdew jidħlu fis-settur tal-bidja Maltija. Mela, ħalli nieħdu telefonata oħra, imma qabel titwieġeb il dan is-sinjur wara din it-telefonata. Hello. Nsellim lek. Għala ir-radju jekk inti forsi qed tiċċempel għall-ewwel darba, ħalli ma titfixkilx. Sewwa? All right. Mela, ħalla l-għed ċajtet veron. Mela għajdinna ċajt. Mela wieħed kellu ħafna flus. Sewwa. U l-mara l-ammut għamilhom li fit-tabut ħanħodhom miegħi. U wasal biex imutu biex ma nsawwarx miet, għamlu l-funeral. U kif ir-raffija daru ma t-tabut biex jħorġuh mill-knisja. Resqet il-mara għaltilhom iftuħ. U kif fatħuh, tafat l-envelop żgħir wara rasu. Għal ħarġu barra. Għabdet it-tifla, għaltela ma kellix tagħmellu dak il-flus kollha. Id-dari, għaltela ju benti għaltela għamiltomlu ġatak l-envelop iż-żgħir. Għaltela għamiltu ċekk. Għamiltu ċekk, ħalli ma jsarfux. Dilina titħak ma kienx jafa. Għalek nħallihom jerġgħu jirrepetu għax qalu ilna, imma ħelwa. Għandek xi oħra? Mela jgħidilna oħra, ejdilna. Mela, l-oħra x'kienet, Isa. Anka jintan insijom taf minuta ninsijaj. Ejwa. Mela, anka jiena. Mela, wasal il-miliet u r-raġel u l-mara għatlu sa tixxili għal-miliet. Għalla ġa xrajtlek regal, għawda ħajtek u anka f'mewtek. Għatlu dak xaffariet huma, għalla ejwa. Għalla xrajtlek qabar. Il-laħwati. Proset, rej. Għaddi s-sena, għala ġawa tal-miliet. Għattu d-darba ċat ixili, għalla ma nixilek xej ta' għattu ma t-ixili xej, għalla xrixaxlek s-sena l-oħra għasu zaħniħ. Għasu zaħsu. Kamu gustus, proset, tajba, ħelwa, grazzi. Nselli għalikom, nselli għalġaw u koll. Inservik, nsellilek bil-qalb kolla u nirringrazzak ukoll ta' dawn iż-żewġ ċajtiet li għadek kemettinna ħelwin immens. Dili nejja ħalli nirrispondu ta' kaxi kun sejt inkallax għalinna. Ara, xi drabi naraw li anka forsi bil-mod, anka kif semma dak is-sinjur iktar kmieni, kif inżejnu il-ġonna tagħna, forsi dal-aħħar il-ġonna le, imma anka roundabouts. Xi drabi naraw li jintużaw pjanti li anka rigward maintenance, per eżempju, u użu tal-ilma, ikollhom bżonn ħafna iktar ilma milli per eżempju ngħidu jekk jagħmlu kaktus jew hekk. Mhux neċessarjament kaktus għax kaktus mija indiġena gżejjer Maltin, imma pjanti oħrajn illi nistgħu nużaw bħal jinnaf marwidnet il-baħar li nafu li hija adattata gżejjer Maltin u tagħti fjuri sbieħ, illi dawn huma kollha pjanti illi nsibu f'Malta b'mod naturali, illi huma adattati għall klima Maltija. Allura m'hemmx għalfejn issaqjhom ħafna jew nkella ta' spiss għax bix-xita huwa biżejjed. U anka jiddakru ġifieri minn daw dakkar differenti fosta minn il-naħla Maltija, ġifieri anka xi drabi bil-mod kif inżejnu u sfortunatament ukoll anka fil-passat ukoll ma nafx ġieli xrajtuha dik il-pjuma illi naraw bħala tiżjin isa iktar nativi bħal Erika, bħal Passatar. Ovvjament is-satar mhux ġifieri mmorru fil-dawn naqbduni jieħdu ta' ġifieri jkunu sorsi għax imbagħad inkunu qed nagħmlu ħsara l-ambjent mod ieħor ġifieri. Imma importanti, rigward rabażdingat u dal-affarijiet kollha, naraw ukoll li f'Malta l-agrikoltura xi drabi marret
naqset ir-raba fiha nnifisha, ġifieri anke l-art rurali naqset. Ġifieri hemmhekk nibdew naraw frammentazzjoni tal-art rurali, ġifieri fej għandna medda sħiħa ta' art f'daqqa waħda qed nieħdu dik l-art hemm, qed nieħdu dak l-art, ġifieri kollox għall-impatt. Ekku, ħalli nieħdu it-telefon. Mela le, iwa. Hello. Nsellimlek. Anka jiena Kate Farrugia bħalek. Le, jiena Veronika Farrugia. Imma Farrugia l-kuljom. Iva, Farrugia. Anka l-mistieden Farrugia u Iva, Farrugia, ġbarna. Komuni aħna. Srida aħna. Jiena qed nisimgħakom rigward qed tgħidu bl-Ingliża qabel konna ngħidula l-Ingliża u inti ma nafx qedtilha rampuċċa. Differenti. Le, mux rempuċ differenti mill-Ingliża. Il-rempuċ mal-blat, mal-art, jikber ma jitlax il-fuq bħal-Ingliża twila u rqiqa. Il-rempuċa kienet tkun mal-blat fix-xari u tibqa ċatta mal-art, ma titlax il-fuq il-rempuċa. Mux kuluri mela il-fjura safra, le, il-fjura safra. Safra u koll. Iva, il-fjura safra. Imma rqiqa ħafna rqiqa ħafna zaħira, daqs isu diffrek iż-żajr. Zaħira, delikata ħafna, delikata ħafna. Qed iġibni fija li mija. Le, jiena qed ngħid rrid naqsam magħkom jien m'għandix ċajt. Imma nieħu pjaċir nisma' ċajt jak u ġieli niktibhom. Sewwa. Noqgħod ngħidhom it-tfal. Jgħidu li dan differenthom ngħidilhom dit programm Veronika u vera sabiħ, proset. Proset, anke nisma' dawk ix-xjuħ dik il-lingwa tagħhom. Tieħu pjaċir tisma' l-antikità tagħhom. Bid-djalett jiena ngħidilhom kellmuni bid-djalett għax jiena nħobb ukoll id-djalett sabiħ. Jiena żebbuġija u jiena mal-papa tiegħi u maħuti bid-djalett nitkellem. Anke jiena. Imma mat-tfal. Iva, imma mat-tfal ishom huma jibdew jitkellmu bil-puliz. Għalina mhux bil-puliz, id-djalett tagħna. Id-djalett tagħna x'jiena żebbuġija, tifhem? U rrid naqsam magħkom biss li jiena meta kelli 12 sena jiena u ħija Filip konna mmorru minn ħażebut sa ir-Rabat kellna qar bil-majjali bil-mixi u konna nieħdu pjaċir nimxu ġifieri kien hawn mixja sew. Sa r-Rabat mill-ħażebut. Minn ħażebut għar-Rabat konna ngħaddu mit-triq l-antika mhux bħallum it-triq il-prinċipal qed tifhem konna ngħaddu mit-triq li tagħti għalek? Iva, mbagħad konna nifqu f'ħanu żgħir sitzi u nerġgħu nimxu mixi oħra. Imma it-tfulija x'in nibda ngħid it-tfal ta' tfal jgħidu li nanna kif kont timxi daqshekk. Ekku. Konna nieħdu pjaċir għax illum jiġu wara l-iskola jagħmlu l-homework l-iPad. Illum qas mill-istess raħal ma jimxu sal-iskola. Mizzuri għazzurri. Jina mansuq ġifiri. Inti ħat wassalni jew il-nannu, għax jekk wassalhom jien bil-mixi. Jekk wassalhom il-nannu bil-karozza. Ħaj wassalhom bil-karozza. Tifhem, imma qabel tant mxulu naqirdu najjew nitkellmu u it-tfulija ta' qabel vera kienet isbaħ ħafna minn tal-lumu. Imma iż-żmien jinbidel imma ma tistax tistaġna laqqas mal-passat għax inkella nistaġnaw ukoll, ġifieri imma m'hemmx pulitu tajjara l-isbaħ. Tgħidilhom jieħdu pjaċir mela. Dak iż-żmien hu. Nissa dak ix-xogħol tagħna n-nanniet noqogħdu niftakru konna nagħmlu meta konna żgħar, ngħadduh liż-żar tagħna issa mbagħad meta jikbru daw ixieħu forsi min jaf id-dinja kemm tilħaq tagħmel progress u t-tfal jerġgħu jirrakkantaw l-tfal tagħhom aħna ma kenniex hekk, ma kenniex dawn ir-robots għax issa meta jikbru tfal tagħna fil-kċina flok kien hemm il-mammi s-sajjar ikun hemm robot. Is-sajjar ġifieri hekk se tkun id-dinja. Grazzi, ninsellimlek, grazzi ħafna. U proset inti u proset is-semmija li ġibinna. Nirringrazzjak minn qalbi għaliex dik il-ħajja vera dilin. Aħna llum qegħdin ngħidu nirrakkuntaw liż-żar tagħna kif din is-sinjura kif qed tgħidilna tasal saħħa żebbuġ bil-mixi tieħu żewġ pastizzi u mhux dawk
illum biex naħarqu żewġ pastizzi kulħadd irid imur jew il-ġim. Għax kulħadd bil-karozzi mbagħad kulħadd jiġġieled fil-ġim biex nippruvaw naħarqu pastizz li nieklu. Kienet ħajja differenti wkoll bla karozzi, bla ħafna traffiku, ġifieri. Imma kif qegħdin ngħidu l-progress ma tistax tagħmel. Ġifieri aħna l-istorja. Rridu nkunu nħoss mindful ukoll, ġifieri rridu nkunu attenti wkoll li dejjem noħolqu bilanċ ukoll fl-affarijiet li nagħmlu. Importanti. Dejjem hekk ngħid l-ar il-bnidem li jista' jagħmel u imma li kif qegħdin ngħidu joħodha man-natura. Ejwa. Għaliex nkunu qegħdin verament naħseb nilagħbu man-nar meta naħsbu illi nistgħu nilagħbu ma' dawn l-affarijiet għaliex kif qed inti xejn huwa rimi il-ħaxix ħażin mhux ħaxix ħażin xejn għaliex dak kollu konna nużaw għall-annimali biex jikluħ ġifieri ħafna mill-ħaxix. Ekku. Il-kont se ngħid forsi fuq l-eli forsi kumment li semma il-ħabib tagħna iktar kmieni. Iva. Sfortunatament anke fl-agrikoltura naraw li l-agrikoltura konna qased fil-Gżejjer Maltin m'għandux induru ġifieri Malta. U anke forsi rajna wkoll bidla fil-prodotti li nkabru, forsi qed inkabru daqsxejn iktar qamuħ. Dari mhux li niftakar jiena li jgħidu wkoll kienu ħafna sella pereżempju fir-rebbija li tikber li ovvjament ikunu tikabruha il-bdiewa li hija kienet sorsa importanti wkoll għall-għasel illi llum il-ġurnata naqset ukoll, ġifieri kollox għall-impatt. Kollox għall-impatt, ekku. U għall-inqas mill-ftit li nistgħu nikkontribwixxu aħna pereżempju din ta' kunsilli lokali li forsi nkellmuhom u ngħidulhom di tal-ħaxix rurali nħalluh għall-inqas ħatejn żgur. Ħatejn, ġifieri. Mela. Bil-qatra tindal għal-ġarra ġifieri kull kontribut ta' kulħadd jott. Eżatt. Ħalli nieħdu t-telefonata le ma naqtaw qalbna qatt żgur. Hello. Veronka, wara l-ufsar il-tajjub ta' Lilek ukoll. Għaraftej. Tal-bieraħ, intux il-bieraħ kont magħna wkoll. Tal-bieraħ għaddi 89, tal-bieraħ. Alla jbirek. Ta' binajsa jen. Ta' binajsa, viva. Ejwa, ċempet biex nirringrazzja l-BBS għax bat il-technician kelli sew. Dek laqwa. All right. Grazzi, nsalli għalik imtaw. Grazzi ħafna. Xil-biraħ kellhom daqsxejn ta' problema ħabba ma setgħux jisimgħuna sew. Tara, u is-sitwazzjoni rranġat aħna nirringrazzjaw lil dan is-semmiħ minn binajsa qalli. Alberta Birzebbuġa wkoll. Iva. Ħalli nieħdu telefonat oħra. Hello. Nsellim lek Veronika, ħanajdlek Veronika qed issemmu permetti l-ħan. Jekk joġbok għax għandna ħafna textix, taw ħafna storbju għaddej. Ekk aħjar. Mela, jiena favur ħafna speċjalment daw tan-naħal, qed tifhimni għax għandi sħabi ġifieri rabbuh. U nippreferi nixtri fl-ixkun għasel tan-naħal ta' Malta, għax ġieli doqt għasel minn barra meta kont inkun imsifer, però bħal ta' Malta għadna qatt ma doqt. Bil-rispett kollu. It-tieni qed ngħidu kif qed jinqeret jiġifieri n-naħal, apparti minn Balta Żunżan. Apparti n-naħal fejn hu l-Peter Ross li kien jiġi fil-ibtieħi tagħna b'dal-bini kollu li tiela. Għax imbagħad tisma' xi għaqda, għax il-kaċċaturi u n-nassaba qed jirdu l-asafar hawn Malta qed jirdu l-bini. Għax m'għandux fejn l-asfur biex tisma' Peter Ross jew tittiġi n-naħa tagħkom li kont nifrekwenta ħafna jien. Orrajt għan ċertu wieħed Mastur Daxxa ukoll. Naħseb li raġel tiegħek jafu. Qed tifhimni? ċertu Giuseppe Allaferlu s-samiet. U apparti minn hekk jew nkella tmur il-buskat jew tittoħroġ x'imkien il-barra. Il-bija jien niftakar li sa 10 snin ilu Peter Ross kien jiġi naħseb l-istess wieħed fil-betħa tiegħi. Ġewwa Santa Vendra qed insemmi, issa Santa Vendra spiċċat minn modija li tgħaddi ħmara ta' Bsajla Street, all right, bil-karettun għal-beja biex konna nitilgħu il-pitkalija, illum saret tant trafikuża sal-inqas ħarruba li hemm li għandha fuq 200 sena, jekk mhux 300 sena wkoll, li għandha r-ritratti tagħha bil-kaċċaturi ta' missieri, naħseb li sa tinqeret għax tilha blokku. U naħal bekk qed jinqeret ukoll. Għax kull ma jmur qed
naqra raba li għandna qed tisparixxa. Naqbel miegħek, grazzi. Ħaġa oħra. Mela le. Sa ngħid waħda milli kien jgħid Josie Alla jaħfirlu. Kien jgħid Josie għax issa fil-21 ta' da Josie jala akkalla jrid a birthday in heaven. Qed tifhimni? Iva qed nisma' nitolbu għalih. Iva. Kien jgħid jien taf għaliex ġejt qasir. Għax twilit fl-qsar ġurnata. Il-21 ta' Diċembru. Kemm ħallu. Alla jtieħ il-glorja tal-ġenna dejjem. Il-bambin jisma' minnek. Nsellimlek Veronika. Grazzi lilek, nirringrazzjaw lil dan is-semmiħ tagħna għandu punt validu ħafna, però kif qegħdin ngħidu vera ma tista' twaqqaf xejn kultant aħna nippruvaw monka speċjalment dawn iż-żgħażagħ ukoll li qegħdin jaraw li hemm bżonn li nżommu aktar spazju għan-natura li anke l-dawl la safar meta jaraw id-dawl qed jaffettwhom ukoll għaliex qed imorru divers għaliex jaħsbu li għadha l-ġurnata il-postijiet tagħhom suppost meta jkun idlam inkella anke jiena d-dawl pereżempju fejn is-siġar ma jagħmilx tajjeb ħabba la safar biex jorqod għax qed titellifhom. L-istorbju allura. Sempliċement il-fatt li tħares il-fuq u tala s-sema mimlija kwiekeb. Titmur naqaħad li naħseb biex forsi jirnexxielek. Ħalli nieħdu telefonat oħra. Hello, nsellimlek. Smajt il-dassinju li ċempel qabel, tgħid fuq il-Peter Ross. Bħalissa jiena jiġini Peter Ross ukoll fil-ġardina. Tara jaħassa xi kull sena jiġi. Ara xi ħillew. Forsi ġi ftija. Ija kull sena jiġi u xtrajtlu għax qed sanaqbad inti. Mort għandan li insomma jbih l-affarijiet dan id-dut, qed ma rridux ħajta ma d-dut. U dak isib ta' jekk għandek forsi xi għalqa. Isib kull sena jiġi dan. Xi ħlew. Għal-Christmas għattara jiġi jsellimlek għal-miliet. Nieħdu pjaċir bih ħafna. U fejn toqgħod sinjura inti, fejn toqgħod? Iż-żejtun, all right. Nawguralek ta' Ija, anka lilkom ta' jiena. Qed tipprepara kolkom miliet sabiħ ħini fil-paċi u mimli saħħa. Qed tipprepara xi ħaġa sabiħ għall-miliet? Xejn bħalissa qiegħda naqra għandi naqra dgerfix fid-dar x'kont nagħmel kċina. Mela kont imħabta ħafna. Għandek raġun mela għal sena oħra il-bambini li għalija kienet kedda Veronika. Żgur li kedda. Kienet kedda xina m'għadni żgħira. Mhux anke tbajjat naqra kedda ħsab wara taqla. Ija kelli kedda ħatta kedda kbira. Għandek raġun. Tibżax. Ma kelli nagħmel li ma rridx. Tibżax laqwa li għadda kollox. Minn kelli ngħaddi. Ekku. Grazzi ta'. Grazzi, nawguralek. Grazzi. Għax importanti. Jibqa jiġi sena wara sena. Ma tiskanta l-annimal, tiskanta. Mela jien ħanajdlek di li ħatitħa. Meta kont naħdem l-ewwel xogħol li kelli kien il-fabrika kienet għandi 16 sena. Sewwa. U konna nagħmlu components dak iż-żmien tar-radios, coils u hekk ilu insomma mbagħad kelli nieqaf għax kont ħaniżewġ dak iż-żmien meta tiżewweġ dak iż-żmien fl-80s tittieqaf ħatra bil-familja. Intant kien xi ħaġa sabiħa ta' għaliex rabbejna tfal id-dar stajna noqogħdu d-dar illum ma jistgħux imma dak iż-żmien stajna nrabbu tfal. Intant unqalbet il-kalendarju għax kellna kalendarju kbir u dejjem bl-istampi u ġida Peter Rossek sabiħ u jien ta' tifla żgħira li kont dak iż-żmien 16 sena qedtilhom ara qedtilhom kemm hu sabiħ dak il-pajter għax aħna ta' żuriq pajter. Qalu li fejn taraħ da x'inhu? Pajter x'inhu? Qedtilhom intom x'taraw hemm l-kalendarju. Qedtilhom hemm dak il-pajter u kulħadd jitħaq. Qalu li dak mhux pajter, qedtilhom mela x'inhu? Qedtilhom iwa sidru aħmar li dak Peter Ross u għattilhom aħna ngħidulu pajter. Laqgħu niftehmu. Laqgħu niftehmu. Ħalli jieħdu telefonat oħra. Hello. Nsellem lilek u l-mistiżel li għandek u grazzi tal-programm li għandek. Nixtieq nistaqsi l-mistiżen, please. Qed jisimek. Jekk jista' jwieġibni, jekk li ma mhux problema lija. Jien wieħed milli nikkonsma laser speċjalment ta' Malta. Biss ma ħafna nies li nitkellem ikun hemm min minnhom, inklużi jiena. Li ma nafx jekk hux vera ikun għasel pur, għax fuq li nixtru mis-supermarket daw jgħidulek ma jistax ikun tixxi bażetta għasel 3 euro, jiġik id-dubju. Issa li minna tatum fuq ta' Malta, ovvjament, ħajkun daqxej u li iktar. Biss għax jgħidulek għax da vera pur. Jien bħala li nħobb li konsma l-għasel. Kif sa nara fjena li dan għas ikollu suq biex najtek 90% minnu
pur. Nista' nisimgħek fuq ir-radju oħra fuq il-Peter Ross fejn qiegħed jien is-siġiewi mimli Peter Ross se jduru fl-għalijej. Nirringrazzjakom ta'. Grazzi ħafna lilek, Sinjur, grazzi ħafna. Alla jbirek għandna l-Peter Rossi għattara lejn is-siġġiewi mawx għalikom il-Peter Rossi għadhom iduru. Mela fuq tal-għasel. Rigward l-għasel, naħseb l-aħjar soluzzjoni li l-darraġel nistgħu offrilu jiena hija illi fil-post fejn joqgħod is-siġġiewi hemmhekk imdawra żgur isib naħħala hemmhekk. Jikkuntatti għal xi ħadd li rabbi. Għax żgur li n-naħħala ġenwini żgur li ħajtu ħasel tajjeb. Ekku. La darba li tagħmel relazzjoni ma' naħħala u inti tkun taf dan naħħal u non kan naħħal jafda lilek. Mhux hekk. Tibni relazzjoni ta' konsumatur u min qed ibih ġifieri. In-naħħal jiena ċert jekk ikun ġenwin m'għandu l-ebda intenzjoni ġifieri u lil dar raġel forsi nista' nipproponilu xi ħaġa wkoll. F'Malta naqtow hija l-kelma naqtow l-għasel. Naqtaw 3 tipi ta' għasel differenti. Għanna l-għasel ta' rebbija illi namluħ minn fjuri li jkun fil-rebbija tajjeb. L-għasel ta' satar illi jiġi mill-fjuri ta' satar u ġeneralment it-tielet darba li naqtaw fis-sena l-għasel ikun l-għasel tal-ħarifa illi jkun ġeneralment ġej mill-fjuri tal-ħarrub. U l-darraġi li forsi niproponilu jekk jista' jekwista forsi xi daqsxejn għasel tal-ħarrub, il-vera għandu toma differenti u anka l-semmija jekk forsi jistgħu jekkwistaw xi għasel tal-ħarrub ta' Malta, anka japprezzaw it-tomijiet differenti li f'Malta fl-għasel nistgħu nipproduċu fi żminijiet differenti tas-sena illi għandhom kwalitajiet ovvjament differenti kimikament ġifieri u anka minn pollen tagħhom li nsibu ċafih għaxġejjin minn fjuri differenti, imma anke napprezzaw illi f'dirroqa art f'nofs il-Mediterran illi fil-kuntest globali ġifieri fid-dinja kollha verament insignifikanti għandna d-diversità kollha fil-ħajja u anke fil-prodotti li aħna nipproduċu. Ekku, kemm iridu napprezzaw l-affarijiet qabel jintilfu. U napprezzaw ukoll dik is-sinjura ħadd gost nismagħha tal-Peter Ross li jiġi jaraw dal-affarijiet. Napprezzaw u nieħdu gost bis-sempliċità. Għax anka jennara fil-ġenerazzjoni tiegħi u fija nnifsi ġifieri l-ewwel wieħed illi xi drabi nistenna ħafna imma anka ma nsibx il-mument biex nirrifletti ftit u noqgħod daqsxejn tranquill. Tajjeb ġifieri tajjeb li napprezzaw is-sempliċità u ngħixu f'atmosfera sempliċi kemm jista' jkun. Ħalli nieħdu telefonata li jmiss. Hello. Lilek ukoll. Il-dika u l-Ingliża. L-Ingliża dik aħna konna ngħidu hawn min jgħidilha l-qarsu. Iva, ekkedna. U rigward anka ġolbit ħajjena jiġu ħafna sarfar tal-bejt għax ikolli l-ikel tal-qattusa. Anka meta jixxarrab jikluh u nagħmlu ma tanka jkolli naqa' hobstows ma nikelux kollha u għaddabilhom. Għax nieħu pjaċir inkun qiegħda nagħmel xi ħaġa fuq is-sufan u narhom hekk jinżlu għalihom. Inaqru iva. Ilda sinjur nixtieq ngħidu bħalma għax jiena nirċievi nagħmlu mod in-nisġa. Jagħmlu imqarxi li flettajt ħajaħuġuha darba di bil-pjanti u bl-ismijiet tagħhom bil-Malti. Mela le, inizjattiva sabiħa tkun proset. Għax jiena waħda mill-iżbal li għamilt sibt miżwed biżarja tkun qisu bħal tal-ħarrub. U meta jagħmel il-figura li jagħmilha qisu ballun sufi. U jiena żrajtu dan u telat li siġra ta' 3 solari li kellu wadbila gallum petrol biex ritta għadni sallum il-ġurnata ħafna minnu. Imlejt kullum kien bih. Għadna kemm ħratna l-għalqa u tajċ kemm reġa' nibet. U kma taqalawx kif ikun għadu frisk, naqra qasij, tajċ kemm jibbis anka ġolla rinċu hekk, tajċ kemm għandi minnu. Ġifieri biex joqogħdu attenti biex jagħmlu. Għax mlejt anka n-naħla, ara kemm irridu noqogħdu attenti, din naħla li għawissa. Dik jiena kont ilni ħafna li rajta ġoġġinin u oġbitni għax rajta minn ġottieqa bil-kuluri, inżilt bat minna bil-borza tal-plastik u ġibtom tlaqtom fl-alqa tiegħi. Kien ilu qabel ġifieri ma konna nafu bdil-biċċa
li mhumiex tajbin. Anka meta kien hemm il-munqar, dak jiena kien ilu diġà xi xahar meta qabel ma ħarġet Malta li kien ġotika tal-flet 7 solari ara kemm itir. Ġifieri biex ikunu anka jekk forsi tagħmlu dalli flet jew hekk, forsi fejn in-nota tagħhom jew tagħmlu xi salib li għaliex m'għandniex immissu. Mela le, Iva, kollha dejja tajbin daw, sinjura. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna. Kummenti u suġġerimenti interessanti ħafna. Taf qabel ma nispiċċaw il-programm nixtieq insaqsik jekk naraw bejta naħal fejn mhux suppost waqfet biex kemm jista' jkun ma ssirx ħsara x'għandna nagħmlu. Ġeneralment il-kelma Maltija xi kif qed ngħidu is-sena tal-kultura f'Malta hija kważi tradizzjonali. Il-kelma hija ġeneralment fil-rebbija u anke fil-ħarifa insibuha wkoll xi drabi. Il-kelma bl-Ingliż hija swarming, imma bil-Malti hija joffroħ. Il-naħal joffroħ u joħroġ ferħ minnu. Sewa, u ġifieri da jitlaq mill-kaxxa. Sewa, u jinnaf isib pereżempju xi sok jew xi ħajta sejjieħ ġeneralment ikun fir-rural, ovvjament għax il-kaxxi tan-naħal ikunu fir-rural. U da jitlaq ġifieri mill-kaxxa imur biex jikkrea kolonja ġdida. Sewa, ġifieri ġeneralment l-aħjar li tagħmel ilha kif qed ngħidu jew tibatu lilna fil-paġna ta' Facebook jew nkella email ġeneralment aħna nikkomunikaw mal-email tajjeb. U mbagħad nippostjaw l-informazzjoni forsi jkun hemm xi naħħal interessat biex jiġi jiġbor dak il-fernal issa nsemmuhom fl-aħħar ukoll. Okay, all right. Tajb ħafna. Il-dak is-sinjur tal-asel ukoll qabel ma nieħu t-telefona tal-imis ngħidlu illi jekk jixtri verament asel pur huwa tajjeb ħafna inti tistudja l-mediċina, jekk inkunu qegħdin nieħdu xi antibiotiċi, importanti li nieħdu kuċċarina asel fil-għodu għaliex iservi bħala għal-ġisimna u minn fejx rajt l-axħar ninnaħar għaw l-asel jien illi ħanejda onera lix naturalment memxejx taħbi għalix il-prezz kien qiegħed ukoll fuq il-bot tal-asel trid 15 jew 20 euro skont il-bot kemm ikun kbir biex tixtri asel tajjeb u tinduna għalix jibqa' sa jisfel net l-asel ma jsirx zokkor jibqa' asel pur u tista' tibqa' tieħdu salanqas naqra. Għaġġiel strateġi sa nofs jibda jsir zokkor biss. Proċess ta' kristallazzjoni huwa proċess naturali li jgħaddi minnu l-asel ukoll ġifieri. Ġifieri probabbli jekk ovvjament inti ma ntix tardu kien ġifieri naħħal, jista' jkun forsi li għallih xi naqra imma meta tagħalli l-asel u mbagħad tevita il-kristallizzazzjoni li qed ngħidu imma ikun hemm xi components fih li jintilfu. Jew inkella kien it-taħlita ta' zokkor li kien hemm fih li ma tikkristallizzax. Imma l-proċess ta' kristallizzazzjoni f'ċerta qasel huwa naturali. Huwa tajjeb ukoll mela aħjar tal-linija di. Ġifieri ma jkunx ħażin. Le, anzi, huwa proċess naturali. Dik armejt nofsu ja. Le, ma kellekx għalfejn, ma kellekx għalfejn. Mela proset nikber u dejjem nitalmu, nitalmu minn xulxin ukoll għax li ma nafx jiena tafu inti u viċi l-insaqsu, għalix kiku ma saqsejx, kont nibqa narimieħ. Tara, ħalli nieħdu telefona tal-imis u ftit baqanna ħin. Hello? Hello, Veronika. L-ewwel darba jien. L-ewwel nsellimlek. Nsemmilkom. Taġdi. Isem ta' raġel għandu x'jaqsam ma' transport. Isem ta' raġel u għandu x'jaqsam ma' transport tal-arja, tal-art, tal-baħar, ma li ma' transport jgħina naqra. tal-art. Ma trasport tal-art u isem ta' raġel da. Isem ta' ejjejn. Xi karozza forsi. Le isem ta' raġel imma da. Ejni naqra dilin, ejni naqra ħanara. Ġini xejf moħħi falissa. Mela, trajumf mhux isem ta' raġel. Isma xitħaq. Titħaq bina da. Jien nafi ma tantx jiena dilettanta tal-karozzi u tal-muturi ta' jiena nsuq kemm nasal u daqshekk u ma temm il-mekkanik joħod li ħsib kollox hu. U anke jiena. Ismi Ġappuniżi qed jiġuni f'moħħi imma l-ebda wieħed mużem ta' raġel. Mhux ismi tal-irġiel. Isem ta' raġel. Ara ħija jgħidilna ma tantx baqanna ħin. Giovan. Giovan. Ma dak mhux isem ta' isem ta' mara għandha x'taqsam mal-isptar. Mal-isptar. Mal-isptar? Isem ta' mara għandha x'taqsam mal-isptar. Tassew. Ta' mesnin ma nafix.
Ma nafx ma tiġi. Ejdinna. Salvina. Salvina. Salvina waslet. Salvina, mort motiħor jena, tajba u koll. Tajba. Grazzi. Daw jħadmunna moħna. Tantiħor. Li l-ek u koll, senjur, nirringrazzjawk li oġbok taqbat mara u koll għall-ewel darba. Grazzi li l-komissarija l-ġodda li għedin taqmlu kuraċ, iċċemplu u tejdunna xaħġa moħġaġa, tisfidawna bil-ħagġa moħġaġa ta'kom. Etniħu gost ħafna l-lum. Ħalli nieħdu l-axar telefonata, ħalli bat nispiċċaw mal-mistiden li għanna il-lum fl-studios. Hello? Mela, għala, il-radju kjoġbok ħalli tismana. Kella nibdew nisimaw l-nanfusna. Hello? Malu. ħanajdlek, nisperi najdlek kollu, so xejt najdlek ħafna affarijiet. Titajdli bżax fil-kas kompli għada. L-ewwel waħda. Kien hemm wieħed qal u kemm tajba smajta, jiġi Peter Ross u ilu jiġi 10 snin. Kif ikunu jafu li l-istess wieħed? Kif ikunu jafu li l-istess Peter Ross? Tifhimni, la safari passu ġifi minn Malta mbagħad fix xi jgħaddi l-istaġun mhux għax jisparixxu minn Malta. Daw morru mbagħad fl-istaġuni ovvjament fis-sajf fej jkun jaqbel lilhom, ġifieri daw la safari passu u imma tiskanda daw jibqgħu jiftakru postijiet fej sabu rdoss, ġifieri ta' jibqgħu jiftakru. Il-postijiet fej ovvjament fej sabu l-irdoss u forsi sabuna ikel jew forsi xorb, huma jibqgħu jiftakru ġifieri. Inti ġili tara xi dokumentarju sinjura tal-safar? Ġili tara xi dokumentarju? Le ma tantx. Mela ħanajdlek din, hemm muntanja la fil-naħa tal-kosta Ingliża, imma muntanji kbar daw fejn ikun hemm ħafna safar bojot, ma kwantita biżibilju ta' safar, ta' meta ngħidlek eluf kbar ta' u jbejtu daw il-muntanji, daw hemm għolja kbira u tittara daw kollha l-istess speċi, kollha għandhom it-toqba tagħhom bil-bajt tagħhom jidħol fit-toqba tiegħu fejn għandu il-bajt tiegħu. Imma tgħid imma dawla safar kollha. Kif jistgħu jsibu jerġgħu il-bejta tagħhom l-istess waħda tagħhom. Daqs daw ka safar imma u jgħidlek kollha jsibu il-bajt fejn ħallewhom, jiġifieri meravilja di, meravilja. Ekku. U anke fl-Ewropa ma nafx ġieli xrajtuhom, ġieli jsibu okkażjonijiet fejn sena wara sena f'daw il-pajjiżi tan-nord tal-Ewropa jiġu l-storks. ċikonni swans, ma nafx jgħidulhom bil-Malt, forsi mhux Anke jien ma nafx ibejtu dejjem fl-istess post, sena wara sena. Il-fekruna tagħmel dak il-vjaġġi. U terġa' tirritorna. Terġa' tirritorna ġol l-istess bajja fejn bejdet. Ġifieri. In-natura meraviljuża. In-natura kbira. In-natura kbira. Oħra ħanajdlek. Qegħdin nitkellmu fuq l-affel ta' Malta, very smu li affel bħal tagħna donna kiddir id-dinja u ma ssibux. Però hemm affel tajjeb ħafna wkoll, New Zealand. Jismu Maluka Honey. U dan huwa vera tajjeb għal pereżempju meta jkollok is-sola. Jew ikollok xi ħaġa fi Grizmek, tieħu kuċċarina minnu, meta tarah maqud isu zokkor. Però meta tieħdu imur isu jaf it-triq eżatt fejn għandek ħażin u jmur hemmhekk u jfejjaq. Grazzi sinjura nixtieq inkompli. Nitkellmu għada mela. Jekk jogħġbok għax ma baqalix ħin illum taħi, okay? Grazzi ħafna, pero jiena ngħidil anke tal-Malti tajja fejn għandu jmur tal-għasel mhux ta' New Zealand biex ma joqgħodx jisfidana da ta' New Zealand niċċajtawta. Dilin, wasalna fit-tmiem tal-programm. Grazzi ħafna tal-istirina verament ħadd gost. Imma da dissija mhux biżejjed, jien se nerġa' nċempillek issa kilba minn irid li għaddu l-festi, li għaddu wara Jannarek, ħalli nerġgħu nagħmlu programm interessanti ħafna, il-telefonati ma waqfux għaliex nies kurjużi fuq dan is-suġġett nibqgħu nitkellmu u nibqgħu naturalment nitalmu. Jiena se nħallikom hawn illum kilba min irid ngħidu kelma jerġa' jingħaqad magħkom. Għada fl-istess ħin, sa dak il-ħin nixtieqilkom ilkoll il-kumplament ta'